Lodwa tajba nselmilkom u nilqakom għal din l-intervista mal-Prim Ministru u mexxej Laburista Robert Abela. Prim Ministru, nsellimlek, kif inti? Tajjeb, sodisfat wara ġimgħa ta' ħidma tajba u nixtieq nagħti wkoll lodwa tajba lilek u l-ħadd tajjeb ukoll lil kull min qed isegwina. Qed issemmili l-ġimgħa ta' ħidma li kellek, Prim Ministru, ħanħarsu naqra lura li waħda mill-avvenimenti li kellek din il-ġimgħa fejn inti nedejt skema oħra maħsuba sabiex aktar nies isiru sidien ta' djarhom. L-iskema New Hope, anke l-isem tagħha jispikka. Kienet inizjattiva nejtalija rivoluzzjonarja, anke jekk tolqot minoranza. X'ikun wassal biex il-gvern ħa dan l-impenn wara kollox din mhix xi ħaġa li nibtet illum? Il-prinċipju. Il-prinċipju li aħna nemnu li kulħadd għandu jkollu l-istess opportunità fil-ħajja li jilħaq l-aspirazzjonijiet tiegħu. U dak kien il-prinċipju li nebbaħna li welled din l-iskema u li mexxina l-qudiem mbagħad fit-tfassilu l-implementazzjoni tagħha. Aħna nemnu fl-ugwaljanza tal-opportunitajiet. Dak huwa prinċipju sagrosant li fuqu huwa imsejjes il-moviment Laburista fl-aħħar mill-aħħar għal xiex aħna nimmilitaw fil-politika. Għax irridu nwasslu bl-azzjonijiet tagħna għal titjib fil-kwalità tal-ħajja tan-nies, fil-ħajja tan-nies, fil-ħajja ta' kuljum, fl-aspirazzjonijiet tan-nies li inti tgħin lin-nies jilħqu l-aspirazzjoni tagħhom mhix inhi. Min għandu aspirazzjoni li javvanza l-qoddim fil-karriera professjonali tiegħu, min għandu aspirazzjoni li javvanza fil-karriera politika, min għandu aspirazzjoni jiftaħ negozju tiegħu jew li jkollu impjieg tajjeb, id-diversi aspirazzjonijiet li għandha s-soċjetà tagħna. U il-bżonn, il-ħtieġa li naslu għal din l-ugwaljanza ta' opportunitajiet f'kull sfera tas-soċjetà tagħna ma tiqafx għax inti kellna pandemija, bl-istess mod ħammur lura fis-snin li Pawlu Boffa ma qalx għandi t-tifrik tal-gwerra u allura mhux se nintroduċi l-pensjonijiet, anzi minkejja dak it-tifrik xorta waħda wasal biex implementa dan il-dritt tant importanti minkejja d-diffikultajiet. L-istess kif il-Perit Mintoff ma qalx hemm snin ilu iż-żieda fil-prezzijiet taż-żejt, għandna kriżi internazzjonali li waslet għal żieda enormi fil-prezzijiet taż-żejt biex iżommu lura milli jintroduċi is-servizzi soċjali. Bl-istess mod aħna m'għadniex qegħdin f'pandemija mela ejja nieqfu nistennew sakemm tintemm il-pandemija mbagħad wieħed jara. Imma x'aħna moviment li ma nillimitawx l-aspettattivi tal-poplu tagħna, anzi ninċentivaw lil poplu tagħna biex joħlom. U mbagħad aħna bħala gvern nkunu katalista biex niffaċilitaw il-proċess li l-ħolma li jkollu kull bniedem, kull wieħed u waħda minn għandu l-ħolm tiegħu, dik il-ħolma il-gvern ikun katalista biex jagħti ċavetta biex dik il-ħolma titrasforma ruħha f'realtà. Nemmen jiena x'naħseb jiena, x'nemmen jiena fl-aħħar mill-aħħar. Bniedem jgħix ħajja waħda, dak fatt, imma mbagħad il-gvern irid ikun qiegħed hemmhekk biex dik il-ħajja jagħmilha l-aqwa waħda possibbli għal kull individwu u individwa fis-soċjetà tagħna. Għalhekk tħalt fil-politika u għalhekk li aħna se nibqgħu il-gvern li se jibqa' jaħdem biex dawk l-aspirazzjonijiet tan-nies dejjem ikompli jwassalhom għar-realtà. Minn hemm tibda, realtà oħra hija li ma tistax tagħmel kollox f'daqqa. Jekk inti tgħid jew twiegħed li se tagħmel kollox f'daqqa, ma tkunx realistiku u titlef il-kredibilità. Jiġifieri jekk qed inħarsu lejn l-iskema li għamilt referenza li jien tista' nagħmel referenza li aktar f'dettalji l qudiem, iva mela ħadet żmien biex fassalni f'moħħna ta' kif kellha ssir. Ħadet ukoll numru ta' xhur sabiex stajna nimplementawha, imma wasalna liha. U wasalna liha mbagħad għaliex b'mod ġenerali għandna pjan li dejjem jibni ġebla fuq ġebla tista' tgħid f'dal-każ anke b'mod metaforiku. Għaliex hawnhekk ukoll qed nitkellmu dwar is-settur tal-housing. Din inizjattiva li tibni fuq inizjattivi oħrajn li kellna u nsemmi u nagħmel referenza għal diversi għamilna riformi fil-verità bla preċedent. Prinċipju ewlieni huwa li nemmnu li kemm jista' jkun iċ-ċentru tal-politika tagħna għandu jkun li kulħadd ikun siddaru. Imma għandek realtà oħra, se għandix 80 ftit iktar minn 80% ta' pajjiżna tan-nies li huma homeowners, imma għandek realtà oħra ta' numru ta' persuni, numru sostanzjali li tagħmel kemm tagħmel inċentivi, xorta se jkollhom diffikultà biex jaċċessaw is-suq tal-homeownership. U għalhekk ukoll hemmhekk irriformajna b'mod radikali s-suq tal-kera, is-settur tal-kirjiet il-pre-1995 għamilna riforma rivoluzzjonarja. Riforma li kull l-amministrazzjoni fl-aħħar medda ta' snin u snin twal
kienet taf kemm hija massiva biex tasal għalija u tefeta taħt it-tapit minkejja lilna mis-sena 2000 li l-qrati tagħna bdew jgħidu l bżonn ta' din ir-riforma. Aħna ħadna dan il-proċess ħedon, affrontajni ħedon, wasalna r-riforma l għamlet ġustizzja. Ma min qiegħed fil-kirja mal-kerrej. U ma s-sidien ukoll. Jumejn ilu nsertajt nhar il-ġimgħa kont fħal qormi u tħal ġodar ta' persuna u qalt li s-sit daħħalni qudiem il-bord li jirregola l-kera jitlob awment fil-kirja. U jien lil dak il-persuna stajt nagħtih is-serħan il-moħħ. Illi tkun kemm tkun din iż-żieda u r-realtà turik li minn ftit inqas minn 230 euro fis-sena, il-probabbiltà hija li dik il-kirja se titla' għal eluf ta' euro fis-sena x'insertat kienet dar pjuttost imdaqsa. Is-serħan il-moħħ li stajt nagħtih buċċu minn quddiem kien li titla' kemm titla' il-kera mhux se joħroġ 1 cent iżjed minn dak li qed iħallas illum minn butu. U li d-differenza kollha tkun kemm tkun sa 10,000 euro nitkellmu fis-sena se jagħmel tajjeb għalija l-gvern. U bl-istess mod jekk xi darba niltaqa' mas-sitta dik id-dar, b'wiċċi minn quddiem se ngħidlu li dik id-differenza fil-kera li ħaqqu għax il-proprjetà fl-aħħar mill-aħħarija tiegħu se jkun qed jagħtilu il-gvern dik riforma kbira li għamilna fil-pre-95. Fil-kirjiet ta' wara 95 ukoll u fil-qasam tal-kirjiet mod ġenerali, il-benefiċċju tal-kera b'saħħtu li tajna lil min huwa ankwilin. Dawk huma li komplejna nsaħħu dak il-benefiċċju mhix xi ħaġa żgħira meta tara l-ammont ta' flus kbir li jiġi investit biex ngħinu kemm nistgħu lin-nies li qegħdin fil-kera mhuwiex xi ħaġa żgħira u għalhekk imbagħad l-enfasi fuq l-ekonomija għaliex ta' kull ġimgħa meta niġi hawnhekk, ta' kull jum meta nitħaddet man-nies insemmi l-ekonomija. Għaliex l-importanza li jkollok gvern li jaf kif imexxi ekonomija tal-pajjiż fl-aħħar mill-aħħar biex tagħmel dawn l-inizjattivi kollha li semmejt, kull waħda minnhom tiswa l-flus. U jekk ma jkollokx ekonomija li trendi dal-inizjattivi ma tkunx tista' tagħmilhom. U għalhekk l-enfasi tagħna dejjem li inkomplu mmexxu l-ekonomija tajjeb imma wkoll inkomplu inkabru għaliex b'dak li trendi l-ekonomija nkomplu nistgħu nniedu iżjed minn dawn l-inizjattivi. U xrajna f'dawn l-aħħar snin. Kien biss meta wara l-2013 li il-Partit Laburista fil-Gvern ġab l-ekonomija fuq saqajja mid-diżastru ekonomiku li ħallew ta' qabilna, kien hemmhekk li stajna nibdew ninvestu verament fl-akbar proġetti ta' housing soċjali fil-pajjiż u housing affordabli wkoll bis-saħħa tal-mod kif kibret l-ekonomija stajna nniedu dal-proġetti llum sodisfatt li għandna diversi minn dawk il-proġetti illi qed joqorbu lej il-completion tagħhom. Dak se jkun ifisser li l-gvern se jkun jista' jalloka tant iżjed ċwievet lil nies li jeħtieġu jew housing affordabli jew housing soċjali. Imbagħad insemmi skemi speċifiċi oħrajn li għamilna. Qabel nasal għal li saqsejtni dwarha, nsemmi dik tal-equity sharing. Inti wasalt fil-karriera professjonali tiegħek legali wkoll, jien avukat ukoll, u nafx ma xiex konnet niltaqgħu fis-separazzjonijiet. Problema rikurrenti tista' titta' kull separazzjoni kollok koppja miż-żewġa, għandhom residenza waħda, sfortunatament kellhom problemi fi żwieġ tagħhom u waslu għas-separazzjoni. Tasal għal kuntratt bonarju u ikollok dil-proprjetà ħanati eżempju tiswa 300,000 euro. U hemm 100,000 euro dejn mal-bank. Mela mal-kuntratt. Il-bank se jieħu dak li huwa tiegħu, jew wara l-kuntratt ta' separazzjoni dik il-proprjetà tinbih, il-bank jieħu dak li hu tiegħu, jifdal 200,000 euro, 100,000 euro għal kull koppja. Mela filli għandek koppja li hija sitta dara u li qiegħda in home ownership. U f'daqqa waħda għandek dir-realtà ġdida illi minkejja għandhom dal-kapital f'idejhom mhux biżżejjed biex jixtru dik il-proprjetà li jixtiequ. Mela dik kienet xi ħaġa li konna niltaqgħu magħha konsistentement u ħafna drabi f'idejhom kienu ikollhom ħafna inqas miċ-ċifra li tajt eżempju biha. U l-ħajja tinqaleb ta' taħt fuq u kien ikollna ċirkostanzi fejn il-mara tgħidlek irid immur mal-ġenituri, nerġa' r-raġel jgħidlek jien ikolli irid immur mal-ġenituri, ġenituri forsi ma jkollhomx dar kbira biżżejjed li jistgħu jakkomodaw l-itfal, dawk problemi li kellna. Ikollok iktar minn 40 sena ma la jkollok ukoll ċertu limitazzjonijiet anke meta tiġi biex taċċessa loan ġdida, u għalhekk li daħħalna l-iskema tal-equity sharing għax ma bqajniex insensittivi għal din ir-realtà, imma nisma' hemm realtà li qed taslilna meta qed nitkellmu nitħattu man-nies li qed taslilna. Jew nibqgħu insensittivi u ngħidu forsi hija frazzjoni żgħira tas-soċjetà tagħna. Imma ma tistax inti għax tkun pocket żgħir tas-soċjetà
u kultant ma jkunx daqstan żgħir, tgħid ħalli ninjoraħ jew nagħlaq għajnejja dbatijiet partikolari. Le, għalhekk għamilna dik l-iskema tal-equity sharing kemm għandna familji bidħul baxx li jsiru sidin ta' darhom bid-diversi skemi li għamilna fiħdan l-awtorità ta' djar. U l-istatistika mbagħad, il-frott ta' dal-inizjattivi li semmejt, fiex issarfet. Fl-2012 kellna 118,000 familja li kienet sitta dara. Illum għandna 151,000 familja li hija sitta dara, 33,000 familja iżjed f'medda tant qasira ta' żmien li saret sitta dara, jiġifieri meta tara b'mod konkret dal-miżuri kif jissarfu, x'riżultat jagħtu, hemmhekk fejn verament tkun kburi bil-ħidma illi qed jirnexxilna nwettqu flimkien. U fil-fatt, Prim Ministru, inti tagħti diversi eżempji konkreti ta' dak ta' din il-ħidma ta' dan kollu l-intlaqtu b'dawn il-problemi soċjali. Ekku għaliex fl-aħħar mill-aħħar politika li effettiva hija dik li timbet mir-realtajiet tan-nies. Din l-iskema, skema New Hope, kienet skema li twildet minn ħanuħu l-mertu li konti li wellitta. Kien hemm min qabli kien ilu jaħseb dwarha. Imma mbagħad meta ġejna għal biex nikkonkretizzaw u nimxu l-qudiem f'din l-iskema kien mhux biss esperjenza li kelli ma' persuna li kienet għaddit minn marzerju meta kienet iżgħar fleta, ma kienet ukoll esperjenza ta' persuna illi kont iltqajt magħha fl-uffiċċju tiegħi il-lejliet jew l-ġurnata ta' qabel jew jumej qabel li kienet se titlaq lejn l-Ingilterra għall-intervent ma' ġuri. U niftakar kien qalli jien naf li se nfieq. Qalli imma meta se niġi lura, naf li ma nistax nibni l-familja tiegħi u naf li ma jistax ikolli d-dar tiegħi. U niftakar il-ħatta wara kont kellimt il-belt, kellna l-attività politika, u wiegħed li b'mod jew ieħor se naslu għal soluzzjoni biex ir-realtà ta' din il-persuna namlu skema biex nindirizzaw dik id-dbatija, dik id-diffikultà realtà partikolari. U esperjenza oħra li semmejta din il-ġimgħa kienet dik ta' persuna li meta kienet iżgħar kellha marda serja fieqet imxiet il-qudiem sabet xogħol studjat, sabet xogħol li kellha nkam diċenti, imma meta ġiet biex tibni l-familja tagħha u tixtri dar fejn tgħix, sabet illi kellha problema biex taċċessa loan minant bank kummerċjali. U din l-iskema li għamilna meta ta' sara xini. Mela, tolqot każijiet bħal dawn iż-żewġ individwi li semmejt, dil-persuna li kelmitni għandha biżżejjed biex tħallas 10% deposit, mela tista' tiffirma l-konvenju u tasal għal-konvenju, imma meta ġiet quddiem il-bank biex il-bank joħorġilha sanction letter, jiġifieri sanction letter hija dik littra li joħroġ il-bank meta japprovalek il-loan, il-bank għalla waħda mill-kundizzjonijiet kif jagħmel kull bank biex jintik l-approvazzjoni tas-selfija li inti trid iġġib polza ta' assigurazzjoni fuq il-ħajja. U meta dil persuna marret għand il-soċjetà assikuratriċi li toħroġ il-polza, għaltila għalax numru ta' snin ilu inti minkejja lillu minn fejqa kellek marda serja u aħna bħala soċjetà assiguratriċi ma nidħlux għal dan is-sogru. Mela qaltilha aħna fil-fema tagħna mhux dak li nsejħulu uninsurable risk. Li jfisser xi jfisser? Ifisser li dil persuna l-ħolma tagħha li tibni l-familja tagħha jkollha il-proprjetà residenzjali tagħha tfarket fix-xejn. Mela l-għażliet jew taqa' fis-suq tal-kera neċessarjament jew għandek problema li ma tafx kif ħadd taffrontaw x'għamilna. L-ewwel prinċipju kien li għadna aħna bħala gvern l-għandna nikkompetu mal-privat ma' min joffri il-polozz ta' assigurazzjoni fuq il-ħajja. Imma għandna l-obbligu li nagħmlu tajjeb fejn hemm falliment fis-suq. Falliment fis-suq fis-sens illi għandek soċjetajiet assiguratriċi li ma jridux jassorbu fuqhom dan ir-riskju kif wara kollox għandhom dritt li jagħmlu. U allura dak illi għamilna kien li permezz tal-National Development and Social Fund investejna somma ta' 3 miljun euro biex tagħmel tajjeb bħala nsejħlejsa garanzija bankarja minn flok il-polza ta' assigurazzjoni fuq il-ħajja, u allura fejn l-insurance ma tkunx lesta li toħroġ dik il-polza, hemmhekk jagħmel tajjeb l-NDSF bl-awtorità ta' djar u dik il-garanzija li jitlob il-bank tkun tista' tingħata minn hemmhekk. U mbagħad il-loan tiġi proċessata bil-mod normali għax qed nitkellmu dwar persuni li huma eligibbli
daqs kull persuna oħra li m'għandix dak it-tip ta' kundizzjonijiet medji. Ġifieri l-lum titħallas b'mod normali u mbagħad jekk fl-eventwalità sfortunata li jkollok mewt eventwalment, mbagħad hemm dil-polza hemm policy apposta, mhux polza policy, il-policy tal-awtorità ta' djar li tagħti wkoll rimedji biex nibqgħu nipproteġu lin-nies. U hemm diversi istanzi ta' kif il-policy imnebħa mill-prinċipju tal-ġustizzja so mill-prinċipju tal-qalb nitkellem b'mod sempliċi, il-prinċipju li tħossa n-nies. Eda hemmhekk li hija policy li saret wara ħafna u ħafna diskussjonijiet u ħsieb li tolqot għal kull eventwalità u verament tara lin-nies ngħinuhom fid-dbatijiet tagħhom. L-iskema tot fejn jew l-insurance ma tkunx tagħtek il-polza, jew fejn tkun ħallietilek pendenti għal iktar minn sena li tkun qed tgħidlek level pulit, jew jtgħidlek iva ħanatik il-polza ma titħallasni premium, ġifieri l-ħlas ta' kull sena li jkun eċċessiv. Darbtejn iktar milli joffri s-suq, 3 darbiet iżjed u da xiltqajna miegħu darbtejn u nofsola li dak li jkun ma tkunx affordabbli għalih. U hemmhekk fejn jidħol l-istat biex ikun jista' jagħti din il-protezzjoni lill-individwu. U nerġgħu mmorru għal dak li tkellimna dwaru l-ħadd li għadda. Meta l-ħadd li għadda kont hawnhekk, irġajt għamilt ir-referenza għall-ekonomija u għamilt aktar kmin illum. Imma bil-forsa li x'met inti tara fl-aħħar mill-aħħar ekonomija robusta, met inti mbagħad il-ġid li toħloq bħala gvern tara li jitqassam b'mod ekwu mas-soċjetà kollha, hija dik li tagħti opportunitajiet ugwali lil kulħadd biex jimxi l qudiem għax jekk ikollok ekonomija staġnata x'jiġri. L-opportunitajiet ikunu hemm għal min huwa sinjur. Għal min għandu l-ġid taħt rasu diġà u min m'għandux il-ġid. Allura jkun ifisser li l-ħolm tiegħu fil-ħajja ma jitwettaq. U għalhekk li aħna ninsistu fuq din l-importanza li u se nkunu ediment ħafna li aħna l-ekonomija ta' dan il-pajjiż mhux se nħalluha tistaġna, anzi nibqgħu ambizzjużi li nkomplu narawha tikber u l-ġid li tiġġenera jkompli jitqassam bejn kulħadd sabiex inkomplu nħuq l-aspirazzjonijiet ta' kulħadd. Prim Ministru tissemmi li l-ekonomija ma tgħaddix ġimgħa li ma żżurx xi operaturi ekonomiċi. Din il-ġimgħa erġa' żort kumpanija li timpjega mijiet ta' nies fil-50 sena minn meta bdew jaħdmu f'Malta. X'kienet l-atmosfera? Ekku, erġajna l-prinċipju. Imma fl-aħħar mill-aħħar mbagħad għandek min f'dal pajjiż li jiftaħar li ma jafx fiex jemmen. Aħna gburin b'dak li nemmnu fih, aħna għandna twemmin ċari twemmin tal-ġustizzja soċjali. Min hemm titlaq u l-esperjenza li kellna f'din il-fabrika li semmejt inti din il-ġimgħa kienet waħda l-iktar tgħidli waħda mill-iktar affarijiet li laqtitni kienet il-ħolma tal-fundatur ta' din il-fabrika li persuna barranija ħarbet mit-tifrik tal-gwerra lej pajjiż ieħor b'ta' fuqha senduqa ma kellu xejn, għamlilna r-rakkont it-tifel tiegħu. Ma kellu xejn. Issellef lira sterlina fl-Ingilterra. Imma mbagħad kellu il-ħolma li dik il-ħolma rid iwettaq għal realtà stinka kemm felaħ u meta ġie f'Malta fl-1971 fil-gvern tal-Perit Mintoff, il-Perit Mintoff taħ iċ-ċavetta l-għodda biex jilħaq l-aspirazzjoni tiegħu. U wara la għal ta' gvern laburista tul is-snin li jinċentiva l-investiment dirett barrani. Fiex issarra fil-lum tant ħolqien ta' impjiegi ta' kwalità, tant investiment ta' kwalità, mela dak huwa l-punt ta' tluq tal-prinċipju. U mbagħad meta tara s-sentiment ta' din il-kumpanija, wieħed ċart optimiżmu għal ġejjieni. Tkellmu biss mhux biss fuq il-preżent x'qed jaraw lejn Q4 ta' din is-sena l-aħħar ta' din is-sena sens ta' ottimizmu ġej mill-ordnijiet tajbin li għandhom l-aqwa ditti fi beauty products fil-pajjiż tad-dinja, l-aqwa ditti li jagħmlu l-ordnijiet tagħhom minn dil-gżira ċkejkna. U hemmhekk fej timtela b'sens ta' orgolju ta' sodisfazzjon li tara dil-gżira ċkejkna x'kapaċi tagħmel. U hemm fejn tara dil-kumpanija li tħares lejn il-futur tagħha f'Malta biżjed entużjażmu tkellmu dwar il-50 sena li ġejjin. Jien kellimthom dwar li lim il-50 sena li ġejjin. U tara da sens ta' armonija bejn il-gvern, il-privat qed nitkellmu fuq l-istess wavelength u forsi qaddaqs il-pandemija ma kellna din l-opportunità li kemm turi kemm verament dan huwa gvern li jemmen fl-importanza tas-settur privat għat tkabbir ekonomiku tas-soċjetà tagħna. Imma fl-aħħar mill-aħħar mbagħad ma jistax inti jkollok gvern jew ministru fi gvern kif kellna qabel l-2013 li kien jitkellem, kien jagħmel l-imħatri meta
se jikkollassa s-settur tal-manifattura ma ninsewx ta' da diskors li kellek ministru li bis-sens ta' superjorita jew ma nafxiex li qabel l-2013 kien jagħmel dat tip ta' mħatri li tilab l-investiment li tilab bl-impjiegi tan-nies blajxin bil-ħobża ta' kuljum tan-nies dak li kellna qabel l-2013 aħna x'għamilna. Is-settur tal-manifattura għadna ejja nħallu għax dan huwa settur li kien ilu jmut midħul tagħna fl-Unjoni Ewropea fl-2004 realtà l-istatistika turik li mill-2004 l-qudiem l-employment f'dan is-settur kien beda nieżel. Aħna wara l-2013 irnexxilna dik it-trend nieżla l-isfel mhux stabbilizzajnija biss imma libnija u llum għandek settur li konsistentement qiegħed jikber tgħid li kiber biżżejjed ngħidlek li le. Imma t-trend hija waħda pożittiva fis-sens li għandek settur li qiegħed jikber għax il-manifattura ma s-settur tal-manifattura magħna jaffej qiegħed. U allura li dak is-sens ta' fiduċja li l-gvern wera anka waqt il-pandemija, is-sapport kontinwu li tajna lil dan is-settur, fiex raddewk lura. Żammew in-nies jaħdmu. Komplew iżidu l-investiment tagħhom. Illum meta ħarsu l-qoddim biex ikomplu jespandu. Dawn huma ir-realtajiet li aħna nesperjenzaw f'dal-visits tant importanti illi nagħmlu. U għalhekk li jibqgħu jinvestu għaliex l-investituri jaraw gvern li jemmen fihom li jinċentivhom li jagħmel diversi skemi anka finanzjarji sabiex ikompli jinċentivhom jinvestu iktar u reazzjonijiet hemmhekk li jkunu pożittivi mhux billi titlaq settur għaddej waħdu li inti tibqa' hands-on bħala gvern u tara x'inhuma l-bżonnijiet speċifiċi u tinċentiva lil dak is-settur fihom. X'semmewna meta mbagħad wara l-viżit poġġejna madwar il-mejda u tħadditna dwar ix-xhur li għaddew, ix-xhur li ġejjin u snin li ġejjin ukoll. Isemmulek u di ħaġa konsistenti kull fejn imorru, il-livell ta' support li tajna waqt il-pandemija kemm kien kruċjali biex setgħu iżommu l-ħaddiema kollha jaħdmu u l-business tagħhom għaddej b'mod normali waqt il-pandemija. Is-support tal-weight supplement jissemmew ukoll mbagħad id-diversi skemi oħrajn li għamilna li kienu targeted jew tailor-made għall-industrija partikolari. Imma mbagħad meta taqqat ukoll dan kollu, ktejt li t-tieni ħaġa li laqtitni ħafna, ġifieri semmejt il-mod kif bdiet il-kumpanija, l-investiment li għamlu, x'qed jaraw għall-futur. Imma mbagħad xi ħaġa li vera laqtitni kienet il-mod ta' kif il-produzzjoni, il-manifattura on-site hija waħda li jagħtu priorità assoluta lil kredenzjali ambjentali. Fis-sens illi dik il-produzzjoni, il-manifattura hija waħda li ma toħloqx jew toħloq mill-anqas emissjonijiet. Rajna sistema on-site sabi ħammens ta' water filtering waqt li għandek proċess ta' spraying li huwa għaddej ta' qed jingħata l-laker lil diversi prodotti, għandek sistema ta' water filtering illi qiegħda taħdem biex tnaqqas jew addirittura kważi toqtol għal kollox l-emissjonijiet fl-arja u hemmhekk taqqat għall-iskemi li jagħmel il-gvern nagħti skema minnhom waħda li dil-kumpanija ħadd ibbenefika minnha fejn il-makkinarju tagħhom jinqaleb għal wieħed li jikkonsma anqas elettriku. Dawn l-iskemi li għamilna, skema oħra li għamilna waqt il-pandemija kienet waħda fejn anke l-makkinarju tal-kostruzzjoni jekk min huwa involut fis-settur jibdlu jagħmlu wieħed iktar environment friendly, hemmhekk tajna skema ġeneruża biex tinċentiva n-nies li jibdlu il-makkinarju tagħhom. U għajja naċċettaw illi bħalma kienet sfida kbira u għada sfida wkoll kbira l-pandemija, l-sfida tat-tibdil jew l-bidla fil-klima hija daqstant ieħor sfida kbira. U minix qed nisaġera, din hija maħniex qed nitkellmu kontinwament fuq din it-tema għaliex irid ikollna xi buzzword, le għaliex hija ir-realtà illi it-tema ta' bidla fil-klima hija nemmen jiena sfida maġġuri jekk mhux l-iktar sfida maġġuri li d-dinja, mhux biss pajjiżna, d-dinja se jkollha fis-snin li ġejjin. U għalhekk imbagħad li jkollok da sens ta' sodisfazzjon li tara l-industrija u l-gvern li qegħdin fuq l-istess page li n-narrattiva tal-gvern illi għalih l-ambjent huwa priorità, illi qed jagħmel dal-iskemi biex nipproteġu l-ambjent tagħna biex innaqsu l-emissjonijiet, biex innaqsu l-konsum tal-elettriku. Tara illi għandek il-players, l-stakeholders fis-settur li huma kollha fuq l-istess page u dak li għamilna jagħtik il-kuraġġ biex tkun tista' mbagħad tibqa' taħdem il-qudiem. U x'qegħdin naraw ma inti tista' l-għażliet huma tnejn. Tista' tgħid ma rridx inkabbar iżjed l-ekonomija, ma rridx
insaħħaħ iktar il-settur tal-manifattura. L-ispazju industrijali nibqgħu bli aħna ma xiġri mbagħad. Ma tibqax kompetittiv, investiment barrani ta' kwalità, ma jkollok spazju x'tallokalu. U allura, iva, ejja naċċettaw li l-gżira tagħna hija dik li bħala daqs. U t-tentazzjoni xi tkun tgħid inżommu l-ispazji industrijali li għandna u min jiġi minn barra biex jinvesti bis-saħħa fil-pajjiż ngħidulu jiddispjaċina aħna gżira ċkejkna u m'għandniex spazju x'nallokawlek. Tista' tieħu dik it-triq il-faċli. Tista' tieħu triq faċli oħra. Aqbad il-qasam industrijali ta' Bulebel biex nagħti eżempju ta' fejn konna din il-ġimgħa. Tista' tiddeċiedi li tkabbar. U tkabbar orizzontalment li jkun ifisser li tidħol f'raba agrikola, f'art agrikola, u dik nemmen li tkun mhux biss triq faċli, imma triq li m'għandniex imorru fiha. Imma mbagħad għandek, u rrakkuntatilna dil-kumpanija dwar x'għamlet issa, għandek it-tielet alternattiva li inti tgħid jiena neħtieġ f'dal-pajjiż iżjed spazju allokat għal fin industrijali. Meta ngħidu l-industrial space qed nitkellmu dak il-mechanic ukoll illi għandu bżonn garax li fih jista' jaħdem jistokja l-parts, nitkellmu fuq sprayers, qed nitkellmu fuq diversi persuni oħra illi jaħdmu fis-suq kummerċjali, qed nitkellmu dwar fabbriki kbar, ġifieri spazju industrijali, ifisser dan kollu. U x'għamlet dil-fabrika? Dil-fabrika għamlet l-iżvilupp vertikali. U nemmel l-emmek irridu nħarsu. Sa, dik tfisser spiża addizzjonali. Iva, dik tfisser spiża akbar milli kieku wieħed kellu jiżvilupp orizzontalment fis-sens li jkabbar l-industrial estates. Jiġifieri kien iħdu l-kas ta' Bulebel, l-inqas spiża tkun kieku inti timxi b'mod orizzontali ma tkun tfisser il-qerda ta' raba u nafu li kellna kontroversja ġustifikata numru ta' snin ilu meta kien hemm diskussjoni dwar dik l-idea, imma ejja nħarsu l-qudiem u ngħidu għandna din l-isfida li nagħmlu żvilupp jew nallok nistgħu nutilizzaw l-ispazju l għandna l-lumbot aħjar billi jkollna żvilupp vertikali. U ejja immorru għalija bl-istess mod. X'għamilna x'qed nagħmlu flex landfill ta' ħalluqa. Mellem eżempju preċiż ta' kif aħna b'mod nemmen innovattiv minn miżbla se noħolqu spazju industrijali ġdid u spazju li ħajkun allokat ukoll lil faċilitajiet sportivi. Huwa proġett kbir u mela mhux proġett kbir imma qed jirnexxilna dik li dari kienet tintuża bħala miżbla, illum minna se noħolqu spazju industrijali. Dan huwa l-mod innovattiv kif gvern irid iħares il-qudiem, imma mbagħad fl-aħħar mill-aħħar irid ikollok nemmen id-determinazzjoni li taħdem li ma talaq qatt moħħok għal idea ġodda tisma' mingħand in-nies u fl-aħħar mill-aħħar dak li temmen fih mbagħad twettqu fil-prattika. Għadek kif tkellimt naqra fuq l-ambjent. Il-kap tal-oppożizzjoni din il-ġimgħa insista li d-deċiżjonijiet ambjentali tal-Gvern ta' Gonzi li art daqs is-siġġiewi titpoġġa fl-iskema ta' żvilupp ma kienitx deċiżjoni ħażina. Xi tgħid din fuq il-kredibilità tal-oppożizzjoni? Ngħid li ma kelli sorpriża. Għaliex? Għaliex l-arkitett tal-pjani lokali tal-2006 u tal-eżerċizzju ta' rationalization tal-2006 mhu ħadd ħlief jew wieħed minn muħat ħlif dak li l-lum il-kap tal-oppożizzjoni, il-kap tal-Partit Nazzjonalista taħ iċ-ċavetta ta' tmexxija tal-Partit Nazzjonalista fidu. Allora min is-sorpriż li tkellem dak il-mod l-istess individwu li il-kap tal-oppożizzjoni poġġieħ fuq bordijiet ambjentali biex jirrappreżenta lilu. Dik hija realtà ma fl-aħħar mill-aħħar kif għadt inti l-kwistjoni hija waħda ta' kredibilità. U mufakkar kif ftit tal-jiem jew ftit tal-ġimgħat ilu l-kap tal-oppożizzjoni qalli li toqgħodx iġġib skuża bil-pjani tal-2006? Imma, ftit tal-jiem ilu, jien meta rajt ġie rapportata, possibbli għalhekk tgħidli għatlek ma kont sorpriż, imma iva l-ewwel reazzjoni kienet possibbli għalhekk u mbagħad tħan nisma' x'qal. U hekk qal, mhux talli iddefenda il-pjani tal-2006, talli qal li kienu tajbin. Sena, għasib pretendejt, ħankun onest, għasib pretendejt li ju jgħid li se jaqlibhom jew jibdilhom għax ir-realtà turik li għandek permessi li nħarġu bis-saħħa ta' dak il-pjan lokali. Għandek dak li jissejħu drittijiet kweżiti ta' persuni li qegħdin hemmhekk minħabba dak il-pjan lokali. Imma żgur ma jistax illum ikollu l-kredibilità li jgħid jien nagħmel aħjar, għax kif tistinti tgħid ħa nagħmel aħjar meta l-punt ta' tluq tiegħek huwa li dak li sar taħt amministrazzjoni nazzjonalista huwa tajjeb. Meta manifestament
huwa ħażin. Issa nistgħu forsi xi darba nikdbu ktieb fuq x'sar fl-2006, perswas li hemm min ma jridux jinkiteb dak il-ktieb. Imma fl-aħħar mill-aħħar dik tiġi kwistjoni ta' kredibilità. Illum x'għandna n-oppożizzjoni li tara fuq xi xħat tirkeb, tara x'inhija l-kontroversja fuq is-social media. Tirkeb fuqha, ittella fuq is-social media hija stess bla ma tkun għamlet il-homework tagħha. U x'qed jiġri qed naraw konsistentement mal-ewwel ħiel ta' kritika fuq proġett, fuq żvilupp jew ieħor, il-kap tal-oppożizzjoni itella fuq Facebook. Mbagħad tax tant ma jkunx għamel il-homework tiegħu ma jispiċċa ftit wara, ftit sigħat jew wara jikkontradiċi lilu nnifsu. Imma għalhekk għax ma tkunx inti ħsibt fuq dak li qed tgħid, u meta ma taħsibx u tfajjar dak li jiġi f'moħħok, ir-riżultat ikun dak. U vera, hemm għandek ċirkostanzi fil-ħajja li l-arloġġ ġieli ma tkunx tista' treġgħu lura. Jew taċċetta kif huwa prinċipju tagħna ngħidu fejn sar tajjeb inkomplu nibnu fuq. Fejn seta' sar aħjar naċċettaw li ma kienx tajjeb jew li seta' sar aħjar u ngħidu li minn dak li żball tallimna u ma nerġgħux nagħmlu bħalu. Ma hekk għandek oppożizzjoni li r-reazzjoni tagħha issa hija waħda ta' supervja. Li s-sens ta' superjorità tgħid tagħna it-tajjeb ħaddieħor ma jaf xejn u dan għamluha mhux biss f'dit tema, mhux fit-tema biss tal-pjanijiet tal-2006, għamluha fuq id-divorzju, meta kont tistaqsihom fuq id-divorzju x'kienu jgħidu li aħna milna sew qabel l-2013. Meta issaqsihom fuq il-pletora ta' riformi fuq id-drittijiet ċivili li għamilna wara l-2013 jgħidulek le, aħna kellna raġun qabel l-2013. Meta ssaqsihom fuq l-IVF jgħidulek le, aħna kellna raġun qabel l-2013. U fl-aħħar mill-aħħar dan fiex se jissarf. In-nies meta tiġi biex tagħżel lil min se temmen. Meta għandek oppożizzjoni li dak li huwa manifestament ħażin meta inti kellek art daqs is-siġġiewi fl-2006 li iddaħlet fiż-żona tal-iżvilupp. Iva din nistgħu niġġustifikaw aħna. Issa jista' seta' l-kap tal-oppożizzjoni jgħid jiena dak sar numru ta' snin ilu, ma qalx hekk, qal sar numru ta' snin ilu ma tajjeb. Dik id-differenza fundamentali u għal daqstant u hemmhekk kredibilità. Meta aħna ngħidu li l-ambjent huwa priorità għalina, dak ngħidu għax konvinti minn dak li qed ngħidu. U bil-fatti li l-ambjent huwa ta' priorità għal dan il-gvern, aktar qabel semmejt l-iskemi biex ninċentivaw l-industrija taqleb għal prattiċi ta' xogħol li jissalvagwardjaw l-ambjent iżjed, imma għamilni iżjed minn hekk ukoll bħalissa waqt li qed nitkellmu aħna qed ninvestu qed nippjanaw li nkomplu ninvestu miljuni kbar fiktar open spaces madwar il-pajjiż fl-embellishment ta' dawk li għandna diġà, imma wkoll billi nintroduċu aktar open spaces madwar il-pajjiż. Ejja naċċettaw li din hija bidla kruċjali li aħna fil-pajjiż noħolqu iktar open spaces. Magħna ta' fejn qiegħed u mela mal-oppożizzjoni ta' fejn qiegħed met inti fuq dak li rajna b'mod konsistenti f'dal aħħar jiem, dil-kontradizzjoni ta' fin-narrattiva, fil-messaġġ li jintbagħat. Kredibilità kif semmejt tajjeb inti ta' min verament huwa konvint mill-prinċipji tiegħu u min ma jelabx il-logħba tal-opportunizmu politiku, tal-populiżmu kważi kważi, faċli tilabha dik il-karta mela mhux faċli, imma fl-aħħar mill-aħħar. Imbagħad meta forsi tkun fil-kariga li nokkupa jien bħalissa, tifhem kemm ma taħdimx. Fil-prattika li inti tkun populist jew opportunist li tirkeb fuq l-opportunità tal-mument, ma taħdimx meta tiġi biex tieħu deċiżjonijiet tajbin u importanti għal pajjiż, għax kull deċiżjoni li tieħu tkun imnebħa mill-prinċipju tal-ġid komuni u ta' dak li huwa tajjeb għas-soċjetà tagħna. Prim Ministru, nitkellmu ħafna fuq il-ħidma tiegħek bħala Prim Ministru, kif wieħed jistenna ovvjament. Iżda x'inhu l-pjan politiku tal-Partit Laburista għaż-żmien li ġej? Rajna l-iżvilupp tal-Mittidea, proġett mill-isbaħ li involva tant nies u jitkellem dwar il-futur. Il-Partit Laburista jieqaf ma' dak il-proġett? Il-Partit Laburista għandu rwol ewlieni fit-tiġdid ta' dan il-pajjiż. U għaliex huwa l-aktar forza politika f'data. Għaliex in-nies jafdawna li dak li nweduhom li se nwettquh is-saħħa tal-kelma. Magħna il-kelma li nagħtu lin-nies hija l-kuntratt.
U għalhekk dejjem nagħmlu din l-insistenza li il-manifest elettorali huwa kuntratt man-nies u dak li twedhom lin-nies obbligat li timplementaħ semmejna drittijiet ċivili. Dak huwa proġett ta' riformi li għamilna flimkien mas-soċjetà flimkien. Ħlomnieh flimkien mas-soċjetà tagħna, ktibnieh, implementajnieh. U l-wedi kbar li għamilna f'daw l-aħħar snin b'mod konsistenti wasalna lihom. Ma wedux kollox il-kulħadd taf xiġri meta twiegħed kollox lil kulħadd tkun qed taqa' fil-populiżmu li semmejt aktar qabel u fl-aħħar mill-aħħar meta tiġi għall-implementazzjoni tara li ma tkunx tista' timplementa kollox. Mela allura nippreferi li aħna nkunu onesti man-nies u inweduhom biss dak li nafu li nistgħu nimplementaw. Imma mbagħad dak li wedu hemm commitment ċar illi irid jiġi implementat. U x'jafu, in-nies jafu li l-Partit Laburista fil-Gvern huwa l-aqwa garanzija illi l-aspirazzjonijiet tagħhom jistgħu jiġu trasformati f'realtà. U rajnija tiġri fil-prattika mill-2013 il-qudiem kemm telet il fuq il-kwalità tal-ħajja tan-nies. Fatt indiskutibbli dan. Għatem pockets li qed ibatu fis-soċjetà tagħna mela m'hemmx u mela m'hemmx. Għatem fejn nistgħu naħdmu iżjed biex innaqsu l-faqar fost oħrajn u mela m'hemmx, imma ejja naċċettaw li il-Partit Laburista kien katalista biex in-nies iva setgħu jilħqu ħafna mill-aspirazzjonijiet tagħhom. U hekk irridu nibqgħu nagħmlu. Għamilnieh f'dawn l-aħħar snin u rridu nagħmluh għas-snin li ġejjin. U għalhekk illi nitkellmu x'nemmnu aħna li għandu imexxina l-qoddim għal 10 snin li ġejjin. Imexxik il-qoddim l-ewwel il-prinċipji. Llum tħaddetna fuq dak tal-ugwaljanza hemm ieħor, tħaddetna wkoll fuq il-ġustizzja soċjali, hemm il-prinċipju tal-mobilità soċjali, hemm il-prinċipju tal-aqda nazzjonali, dak jibqgħu konsistenti. Imma mbagħad il-mod kif issarrafhom fil-prattika jinbidel mal-mod kif is-soċjetà tevolvi minn żmien għal żmien. Ġifieri aħna kellna għandna soċjetà li 30 sen ilu kienet differenti minn dik li illum, 20 sen ilu kienet differenti minn kif kienet 30 sen ilu minn kif illum. 10 snin ilu s-soċjetà tagħna kienet differenti u fl-10 snin li ġejjin is-soċjetà tagħna se tkun differenti. Biss insemmi l-pandemija. L-pandemija ġabet bidla fis-soċjetà ta' madwar id-dinja aċċelerata. Għax ġabet ċertu bidliet magħha f'perjodu ċkejken ħafna ta' żmien li probabbli kieku kien jieħu medda ferm itwal sabiex isseħħ dik il-bidla. Imma dak il-bidliet se jkollok diversi minnhom li se jibqgħu permanenti anka wara li tgħaddi l-pandemija jkun meta jkun. Jiġifieri hemmhekk li mbagħad inti it-twettiq ta' dak il-prinċipji irid naturalment jibqa' konsistenti ma' twettiq tiegħu jaġġusta mal-mod kif is-soċjetà tevolvi minn żmien għal żmien u jaġġusta għar-realtajiet u l-bidliet fis-soċjetà tagħna. U dak kienu l-mittidejja, x'kienu l-mittidejja? Jiġifieri il-mittidejja ma kinux xi idea fl-astratt li kienu il-prodott ta' diskussjonijiet interni, diskussjonijiet ma' l-imsieħba soċjali, diskussjonijiet ma' kull min f'dal pajjiż qed jara li għandu viżjoni għalih, l-idejat tiegħu. U batna dak il-mittidejja flimkien poġġejnihom bil-kidba fil-kidba huma idejat li jistimulaw diskussjoni. Fil-konferenza ġenerali li kellna ġifieri meta tara mbagħad il-proġett kif mexa l-qudiem diskussjoni kienet waħda mill-aktar interessanti u turi kemm verament dal-partit għandu viżjoni li hija waħda friska għal dan il-pajjiż, innovattiva, tista' taqbel ma' ftit mill-mittidea, tista' taqbel ma' ħafna minnhom, tista' taqbel magħhom kollha. Imma għalhekk dal-proġett importanti ta' diskussjoni li mbagħad naturalment irid jigwidana għal 10 snin li ġejjin u għaliex le. Lil minnhom sabiex nibqgħu inġeddu lil pajjiżna l-proċess ta' bidla u l-proċess ta' tiġdid tal-pajjiż. Li kif se naslu għalih? Tista' tasal għalih waħdek le. Nista' nasal għalih waħdi le. Kollettivament naslu imma u dik l-idea wara l-mittidea ta' sforz kollettiv biex inkomplu ntellaw il-fuq il-kwalità tal-ħajja tan-nies tagħna u l-pajjiż inkomplu ntellaw il-fuq mod ġenerali. U kif se nibqgħu naħdmu issa l-qudiem fil-futur qarib u lil minn hekk ukoll. Għalhekk ippjanajna sa bħala partit li bejn 17 u l-20 ta' Settembru ġifieri ta' dan ix-xahar se nkunu qegħdin inlaqgħu konferenza fejn nistiednu lid-delegati tal-partit, nistiednu lill-membri tal-partit, nistiednu żdaw koll lil kull min jemmen li għandu kontribut jagħti lil pajjiżna sabiex iressaq l-idejat tiegħu il-qudiem niddiskutuhom flimkien u flimkien mbagħad infasslu dak li aħna nemmnu fih għall-futur ta' pajjiżna fl-immedjat anke fl-implementazzjoni, fit-tfassil finali tal-budget bħalissa għandna focus li huwa partikolari fuq il-budget 2022 budget li qegħdin infassluh
se nħabruh u se nwettquh kif għamilna fil-każ ta' kull budget illi ħabbarna aħna, imma mbagħad għalhekk f'di l-konferenza li rridu niddiskutu dal-idejat kollha. Għal-budget fl-immedjat, għal-deċenju illi ġej, dak li aħna noħolmu għal pajjiżna fi żmien illi ġej. U il-Partit Laburista għaliex nemmen li jibqa' huwa u jibqa' forza politika b'saħħitha. L-għonet għax huwa ħaj. Huwa ħaj u mhux superf għax jisma' minn in-nies. Ġifieri it-tema tal-umiltà spiss nagħmel referenza li tħoss il-polz tan-nies li iva fejn tkun għamilt żbaljat, tkun umli biżejjed biex tgħid jien stajt tagħmel taħjar, tirrikonoxxi n-nuqqasijiet tiegħek, tibni fuq dak illi sar tajjeb, imma huwa dak il-partit li għandu l-enerġija, l-motivazzjoni li jkompli jibdel lil dan il-pajjiż għat-tajjeb, u għalhekk din il-konferenza se tkun okkażjoni nemmen sabiħa biex nuru kif se nkomplu nġeddu lil Malta flimkien. Prim Ministru, dik propju kienet l-aħħar mistoqsija li kelli għalik. Grazzi ħafna tal-li kont magħna u grazzi ta' ħinek. Grazzi lilek. Grazzi lilkom tal-li segwejtuna bekk intemmu din l-intervista hawnhekk. Nawgurawlkom il-kumplament tal-ġurnata tajba.